Matul dawn il-jiem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kompla jżur numru ta' wirjiet ta' arti sagra li qed isiru madwar Malta u Għawdessa biex infakru il-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. It-tnejn filgħaxija Bernard Gregg akkumpanjat mis-Sinjura Elmeri Gregg żar il-lokalità ta' Birzebbuġa fejn l-ewwel żewġ żjarat tiegħu kienu f'residenzi privati f'din il-lokalità. Wara kien imiss il-lokalità ta' Żurriq fejn bħalissa fis-sede tas-Soċjetà Mużikali Santa Katerina qed issir wirja tal-ġimgħa kbira imtella mis-sezzjoni żgħażagħ Palmisti. Dan filwaqt fil-Gażin tal-Madonna tal-Karmnu qed issir wirja oħra ta' arti sagra mill-Għaqda Karmelitana Banda Queen Victoria. Iż-żjarat komplew fil-lokalità ta' Ħalsafi fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar żewġ wirjiet privati u wara mar fiċ-ċentru parrokjali tal-istess lokalità fejn seta' jara wirja ta' ċenaklu ħaj. It-tlieta filgħodu kien imiss lil Għawdex fejn fl-ewwel żjara tiegħu Bernard Gregg żar wirja ta' impressjonijiet artistiċi magħmulin mit-tafal tal-artist Joseph Sherry fi Pjazza Indipendenza fir-Rabat. Wara żar wirja tal-artist Salvo Cremona li tinsab fi Pjazza Santu Wistin sabiex imbagħad kellu l-opportunità li jżur tliet wirjiet oħra privati fin-Nadur. It-tlieta filgħaxija Bernard Gregg żar il-kunvent ta' San Dominku fil-Belt Valletta fejn hemmhekk kellu l-opportunità jara wirja oħra, din id-darba esibizzjoni ta' emblemi magħmulin mill-Laġin u r-Ross. Preżenti flimkien ma' Bernard Gregg għal dawn iż-żjarat fil-bidu ta' din il-ġimgħa kien hemm id-deputati nazzjonalisti Tony Bezzina, Stanley Zamit, Chris Said u Alex Borg.